Merħba ħbieb għal programm ieħor, programm miktub fejn fih qed nagħmlu studju fil-fond studju intensiv tal-ktieb tar-Rivelazzjoni. U bħalma tafu qegħdin ngħaddu dana l-ktieb li fih 22 kapitlu qed ngħadduh vers, daqshekk qed nistudjawh fil-fond dan il-ktieb. Wasalna fit-tielet programm u wasalna fin-tieni parti tal-ktieb tat-tieni kapitlu. It-tieni kapitlu s'issa rajna il-Knisja ta' Efesu, rajna littra li Ġwanni qed jikteb imnebbaħ minn Jexua lill-Knisja ta' Efesu u l-oħra lill-Knisja ta' Żmirna. Illum se nippruvaw niddiskutu fil-programm li għandna fil-ħin li għandna żewġ programmi oħra u ħnippruvaw allura nibdew mill-ewwel bil-messaġġ bil-epistola li Ġwanni kiteb lill-Knisja ta' Pergamum. U fil-Knisja ta' Pergamum jibda hekk il-messaġġ tiegħu wara ktieb tar-Rivelazzjoni, kapitlu 2, għal dejjem naraw li jkollna l-Bibja magħna sabiex inkunu nistgħu nikkwotaw. U anke naraw dak li l-Għalliem qed jgħid u x'veru miktub ktieb tar-Rivelazzjoni ħammorru kapitlu 2 u ħanibdew minn vers 12. U ktieb tar-Rivelazzjoni 2 vers 12 jgħidilna hekk. Lill-Anġlu tal-Knisja li hemm f'Pergamu iktiblu hekk. Dan jgħidlek dak li għandu x-xabla misnuna miż-żewġ naħat. Diġà semmejna kif hemm ix-xabla li taqta' miż-żewġ naħat hija referenza għad-diviżjoni għall-arma jew l-għodda ħanedula hekk l-għodda li Jaxua ser juża biex jagħmel id-differenza bejn il-ħżiena u t-tajbin biex jiddivida joħroġ diviżjoni bejn il-ħżiena u t-tajbin. Din hija xi ħaġa li rridu noqogħdu attenti għaliha illa għaliex jekk din ix-xabla bħalma jgħidilna l-Apostlu Pawlu hija l-kelma tal-Alla fil-fatt meta Pawlu kiteb l-Efesin u qed titihom l-armatura li għandna nilbsu biex inkunu nistgħu noħduha kontra l-ispiriti l-ħżiena tad-dinja, Pawlu jgħidilna li hija x-xabla hija l-kelma tal-Alla. U jekk din ix-xabla hija l-kelma tal-Alla u Jexua se juża biex jiġġudika l-tajbin mill-ħżiena u allura li qed naraw huwa li se niġu ġudikati fuq il-kmandamenti, l-10 kmandamenti. Dan huwa xi ħaġa li se nsemmu aktar quddiem fl-istudju bibtiegħi illum l-istudju huwa interessanti ħafna. Ħanidħlu naqra kif istudju tal-lingwa Ebrajka biex nifhmu aktar il-messaġġ. Mela, la qed naraw Jexua huwa dik ix-xabla li taqta' m'ġiex naħat. Il-kelma tal-Alla nafu li Jexua huwa t-Tora ħajja, il-kelma tal-Alla ħaj. It-tieni vers 13 f'dan il-każ ktieb tar-Rivelazzjoni kapitlu 2 vers 13 li għalhekk ara. Jiena naf fejn int qiegħed. Qiegħed fejn hemm mitron tax-xitan. Imma għadek iż-żomm sħiħ ma' ismi u ma ċħadx il-fidi tiegħek fija. Anqas dawk il-jiem li fihom Antipa ix-xut fidil tiegħi qatluh hemm fostkom fejn joqgħod ix-xitan. Ejja ħanibdew nkissru dana il-vers biċċa biex nifhmuh. Jiena fejn qiegħed fejn hemm it-tron tax-xitan. U aħna nafu li fejn hemm it-tron tax-xitan ma jfissirx li kien hemm xi siġġu li fuq u kien joqgħod bil-qiegħda Satana. Tajjeb għalkemm jista' jkun li hemm tron li llum ġie maħud u qiegħed tal-esibizzjoni ġewwa l-Ġermanja, imma ma jfissirx li dak it-tron huwa fejn kien joqgħod bil-qiegħda fih Satana nnifsu. Huwa it-tron minn fejn fih kienu jiġu amministrati liġijiet kontra l-kelma tal-Alla. Illa għaliex dak iż-żmien hekk kienu f'daw il-pajjiżi bħalma jagħmlu l-gvernijiet illum jgħaddu liġijiet moqżiża biex jirrebellaw kontra Alla. Ikunu speċi ta' b'dak il-liġijiet li jagħmlu jkunu qed jagħmlu patt demoniku anke jekk ma jafux. Imma f'dana il-każ hawnhekk qed jirriferi għal qawwa demonika għall-idolatrija qawwija li kien hemm f'dan il-pajjiż. F'dan il-pajjiż it-twemmin fals, it-twemmin kontra l-kelma tal-Alla kien qawwa ħafna. L-idolatrija kienet qawwija ħafna f'dan il-pajjiż. Imma naxxejdilhom
Jaxua f'dan il-vers. Imma għadek iżżomm sħiħ ma' ismi u ma txħadx il-fidi tiegħek fija. U dana qed jurina dan il-vers profetikament qed jgħidilna ħbib tiegħi li anke f'dan iż-żminijiet meta qed naraw id-dinja bil-liġijiet li qed tagħmel bit-tmexxija li l-gvernijiet qed imexxu. Dan l-affarijiet huma kemm huma kontra dak li jrid Alla, imma aħna għandna nkunu fidili u neqpaw xorta nemmnu dak li għandna nemmnu akkost dak kollu li d-dinja tista' titfalejna. Meta ngħid hekk anke nkun qed nirreferi għal persekuzzjoni, nafu li l-persekuzzjoni tiġi fuq il-Knisja u dan huwa wieħed minn dawk il-flus fejn nisma' aħna ma rridux niċħdu l-fidi tagħna f'Jaxua il-Messija. Bħal daw in-nies li baqgħu sodi fit-tmemmin Kristjan, aħna hekk irridu nagħmlu. Daw kienu jemmnu dak li Ġwanni kien għallima mhux ġew seba' knejjes kienu frott ta' Ġwanni u minn Ġwanni ħadu l-messaġġ ta' Jaxua u baqgħu anke għalkemm qed jgħixu f'Pergamu fejn l-idolatrija kienet qawwija xorta baqgħu jimxu wara t-twemmin li Ġwanni għallimhom. Anqas, ikompli l-vers, anqas dawk il-jiem li fihom Antipa ix-xhud fidil tiegħi qatluh minn foskhom fejn joqgħod ix-xitan. Hawnhekk qed jirreferi għal persekuzzjoni li kienet qed tgħaddi minnha l-Knisja u l-martirju ta' dana il-persuna. Persuna kull ma nafu fuq huwa żewġ affarijiet. X'ismu? Fil-fatt ma nafu xejn la min kien, la l-familja tiegħu x'kienet temmen, kienx twieled fil-verità, kienx pagan u salva, ma nafu xejn, nafu biss x'ismu u li miet għall-verità u l-fidi fi Kristu Jaxua. Dawk huma l-uniku żewġ affarijiet li nafu. Imma daqshekk nafu l-iktar ħaġa importanti. Li miet għall-verità, miet jemmen fi Kristu, ma ċaħadx il-Kristu. Profetika li xi ħaġa profetika li joħroġ minn dan il-vers aħna. Ħbib tiegħi bħal daw in-nies, bħal daw il-Kristjani li kienu jgħixu f'Pergamu, aħna qed ngħixu fin-nazzjonijiet. Jiġifieri aħna li aħna poplu talla qed ngħixu f'nazzjonijiet fejn ma jemmnux f'Alla. U bħalma ġie fuq din il-Knisja u knies oħra f'perjodi oħra, anke f'żmienna ser jiġi żmien fejn irridu nuru minn aħna verament fi Kristu. Anke jekk niġu maqtula. Dak hu l-messaġġ f'dan il-vers li għandna neqpaw sħaħ sal-aħħar. Allora l-mistoqsija hija di li aħna rridu nagħmlu lil nfusna. Kemm aħna lesti li verament immutu għal Kristu. Huwa tajjeb li nagħmlu huwa tajjeb li nippritkaw u l-importanti li l-messaġġ jasal, imma l-verità hija kemm verament aħna lesti li neqpaw fidili sal-aħħar. Dan ma nistgħux nagħmluh waħedna, rridu nagħmluh biss permezz ta' Jaxua il-Messija bħalma qed idulna dawn l-itri. Tinsawx f'dawn l-itri qed naraw karatteristika differenti ta' min hu Jaxua. Meta narfu dik il-karatteristika irridu allura mbagħad inkunu aktar qegħdin nersqu lejh meta verament narfu x'inhi l-karatteristika. F'dan il-każ Jaxua qed tgħidilna jekk intom tibqgħu sodi fija jiena ħaneqpa' magħkom. U hemm anke il-riga li fl-aħħar wieħed jista' jirċievi meta aħna neqgħu fidili sal-aħħar. Vers 14, Rivelazzjoni 2 vers 14. Sissa rajni qed ifaħħar il-Knisja ma Jaxua sejdirhom. Madankollu għand biex jiftit ħwejjeġ kontra tiegħek, jiġifieri li hemmhekk inti għandek xi wħud li qegħdin iżommu mat-tagħlim ta' Balam, dak li kien għallem lil Balak kif jiskandalizza lill-ulied Iżrael billi jieklu ikel is-sagrifikat lill-idoli u jaqgħu fiż-żina. Interessanti hawnhekk qed naraw it-tattika tax-xitan taħdem differenti. Fejn qabel kienu jaqgħu fiż-żina u jissagrifikaw l-ikel u jieklu ikel is-sagrifikat, hawnhekk qed naraw l-ewwel jiekol ikel is-sagrifikat u mbagħad jaqgħu għaż-żina. Hija tattika ta' Satana, li Satana m'għandu xejn ġdid f'idejh x'jista' jagħmel, allura jista' jaqbad l-istess ħaġa li ġieli juża u jagħmilha bil-maqlub imma l-iskop huwa dejjem l-istess li jwaqqa' in-nies milli jibqgħu mixjin ma' Alla. Ma ninsawx li Balam, jekk forsi ma tafux Balam li nsibuh l-istorja tiegħu fil-ktieb tan-Nuri kien profeta tal-Alla. Alla kellmu Alla rid jużah biex wassal il-messaġġ tiegħu.
U l-problema ta' Balam hija din li għalkemm ikkomunika Alla komunika miegħu il-verità imma xorta għażel li jirrebella kontra Alla. Xorta ra kif għamel biex għaddit tiegħu. L-istorja ta' Balam hija kbira, ma nistgħux nidħlu fiha f'dana il-ftit ħin, imma min jaqra l-ktieb ta' Jaxar kulħadd jaf li Balam minn dejjem minn meta twieled Mosè Balam kien l-għadu ta' Mosè. U għalhekk qed jagħmel dak li qed jagħmel fl-istorja. X'qed naraw? Qed naraw li r-re Balak ried li Balam jisħet il-poplu tagħha. Imma Balam x'kienet ir-risposta tiegħu? Ir-risposta tiegħu kienet li ma jistax imur kontra r-rieda tagħha, inti ma tistax tisħet xi ħadd li huwa mbierek. Iżrael huwa l-poplu tagħha, Iżrael huwa l-poplu imbierek u ma tistax inti tisħet dak li Alla qed ibierek. Din hija r-rieda tagħlek, Alla birkek ħadd ma jista' jisħtek. Sakemm mhux inti stess iġġib is-saħħa fuqek, sewwa? Allura x'għamel? Taħ parir. Minflok seħħet l-Iżrael Balam ta' parir lil Balak biex jaġixxi kontra r-rieda tagħha. Kif jista' jagħmel biex iwaqqa l-poplu tagħha minn dik il-barka li Alla qed ibirku. U x'għamel hawnhekk qed naraw li Balam ta' parir jibgħat in-nisa tiegħu fost il-poplu Iżraelit u l-poplu Iżraelit meta beda jara daw in-nisa sbieħ u x'joffru anke sesswalment żina fil-fatt oġbuh u l-poplu tagħha l-poplu Iżraelit tħallat ma' daw in-nisa u għaldaqstant issa waqa' ukoll huwa fl-idolatrija u beda jimxi anke wara l-allat ta' dawn in-nisa. U dan hu dak li qed jiġri f'dina l-Knisja ta' Pergamu. Again, profeticalment ħaġa li qed tiġri anke illum fil-knejjes tagħna. Naraw hawnhekk kif Balam qed jagħti impressjoni li huwa ta' Alla. Dak l-impressjoni li qed jagħti meta qed jgħid Balam jaf li kelmu Alla huwa profeta għandu messaġġ għall-poplu. Imma fil-verità qed jagħmel affarijiet li bihom kien se jigwadanja u se jirbaħ u fuq Mosè, kien se jitħallasu affarijiet li jagħtu is-serħan u l-gost lilu. U dan huwa parti mill-idolatrija. U dan huwa dak il-messaġġ li għax huwa qed jgħid il-din il-Knisja. Taqgħux f'dan id-dnub. Ara x'jgħidulhom ukoll. Vers 15. Barra minn hekk għandek ukoll min qiegħed iżomm it-tagħlim tad-dixxipli ta' Nikola. Diġà semmejna fuq Nikola. Nikola kien wieħed minn dawk li bera il-mixja imma mbagħad ma' żmien għalkemm baqa' jemmen f'Jaxua imma daħal għan-nażba millum hija wkoll madwarna u ħafna waqgħu għalija illi m'għadniex taħt il-liġi illi llum m'għandekx għalfejn żomm is-sibt qaddis tista' tiekol li trid, tista' tiċċelebra l-festi pagani ta' knejjes magħmulin minn knejjes oħra imma m'għandekx għalfejn tiċċelebra l-festi tagħha u dan hu l-iżbal li kienu qed jagħmlu ħafna minnhom kienu qed jaċċettaw dan it-twemmin pagan, dan it-twemmin fals illi kien hemm f'dan il-pajjiż ta' Pergamu. Vers 15. Barra minn dan għandek ukoll min qed iżomm it-tagħlim tad-dixxilpina ta' Nikola. U diġà rajna wkoll li Nikola fil-Knisja ta' Nikola kien hemm dawk in-nies illi rridu jaħkmu li ikollhom l-awtorità li ikollhom is-seta fuq ħadd ieħor biex ikunu jistgħu jaħkmuhom. Ma kienx verament skop li jlesquhom lejn il-mexxija. U li qed naraw allura hemm xi ħaġa l-istess bejn Balam u Nikola. Li għandhom l-istess huwa li daw it-tnejn kienu qed iġibu lilhom infushom l-ewwel għal skopijiet tagħhom biex jigwadanjaw huma. Minflok ma kienu qed jissottomettu taħt l-awtorità ta' Alla. Vers 16. Issa indem inkella niġi bla telf ta' żmien u naħbad għalihom bix-xabla ta' fommi. Għal darba oħra qed naraw li il-messaġġ f'din il-Knisja huwa indem. Importanti li naraw bibtiegħi
x'qed nagħmlu ħażin, x'qed nagħmlu kontrarju ta' dak li l-kelma tal-Alla tajt. Illa li jekk aħna qed nagħmlu xi ħaġa kontra l-kelma tal-Alla, allura aħna issa ħatja li qed nirribellaw kontra Alla. Meta inti qed iżżomm festi pagani, tiċċelebra festi pagani li Alla ma kmandanix nżommu, festi li vvinthom il-bniedem. Imma min-naħa l-oħra inti tirriġetta s-seba' festi li Alla għalna biex nżommu niċċelebraw. Inti qiegħed tirrebella kontra Alla. U għaliex qed tagħmel dan għax inti minn għalik illi fil-festi tad-dinja hemm iċ-ċelebrazzjonijiet imma fil-festi tal-Alla m'hemmx. Allura inti trid li inti tigwadanja u trid tiċċelebra daw il-festi. Bħal dak li qallu fil-festi tal-mulej ma tistax tagħmel kejk bħalma nagħmlu pereżempju fil-Christmas. Mhux xorta tista' tieklu kejk. Għalax qed jgħid nindmu ejja nifqu neqpaw ngħidu lillum Jaxwa x'imkien fil-Bibja ma qalilna llum nistgħu niklu kollox, ejja nifqu ngħidu li nistgħu niklu kollox, hemm laħam li l-poplu tal-Alla jiekol illi Alla qallu dak mhux laħam ma tiklux. Mbagħad nikbu u jittispjaċina meta nimirdu. U t-tort mhux żgur ta' Alla huwa t-tort tagħna meta qed nirribellaw kontrih, għax meta nirribellaw kontrih hemm ir-riżultat. Dak li aħna nġibu fuqna bidejna stess. U qed naraw li Alla ser jiġġudika bil-kelma tiegħu lil dawk li mhux jimxu mal-kelma tiegħu. U għalhekk huwa xabla jaqta' miż-żewġ naħat. Nerġa' ngħid Pawlu għalilna dik ix-xabli hija l-kelma tal-Alla. Fuq ħan niġu ġudikati, ħan nitkellmu iktar fuq taf dawn iż-żewġ knejjes, għax tidħol ħafna di li nobdu l-kmandamenti. Kollha l-10 li huma mhux 9, l-10 li huma. Dan jfisser li f'din il-Knisja ta' Pergamu qed isiru affarijiet kontra dak li hemm miktub. U kontra daw għandu Jaxwa. Mela qed ifaħħarhom isma' intom Knisja li qed tistaportu għaddejjin mill-persekuzzjoni sa ħansitra anke tiġu maqtula minħabba dak li qed temnu, imma hemm fostkom min qed jaċċetta t-tagħlim qarrieq. U dak it-tagħlim qarrieq anke jekk inti ma tafx huwa idolatrija. Għax jekk qed tadura jekk qed tiċċelebra festi li Alla ma kmandanix nżommu m'intix iżomm il-festi tal-mulej, il-min qed tadura. Jekk inti qed tikolli kelli Alla għallek mhuwiex ikel, il-min qiegħed tadura. Jekk inti m'intix iżżomm il-jum tas-Sibt qaddis, il-min qiegħed tadura meta qed tadura. Noqogħdu attenti ħbib tiegħi. U ma jfissirx li aħna nistgħu nitolbu u nfaħru l-Alla fil-jum qaddis tas-Sibt. Il-jum qaddis tas-Sibt huwa maqtuħ huwa separat għal Alla u hemm affarijiet li ma nistgħux nagħmlu. Tiġix tgħidli illum kull jum huwa qaddis, le biex iżżomm il-jum qaddis inti titqattaw mal-mulej. U biex tqattaw mal-mulej qed jgħidlek isma' ma tmurx għax-xogħol. Mela inti mit-tnejn sal-ġimgħa għalkemm b'xogħolok qed tfaħħar il-mulej imma mit-tnejn sal-ġimgħa mhuwiex il-jum qaddis. Anqas inħadd li dawret il-Knisja Kattolika u miskin dak il-persuna li għamel din il-bidla u ssekondaw u vvota u aċċetta. Ma ejja nkomplu fit-tagħlim tagħna. Qiegħed Jaxwa hawnhekk qed ifisser li f'din il-Knisja qed isiru affarijiet kontra dak li hemm miktub. U Alla hawnhekk permezz ta' din l-epistola qiegħed jafżana, qiegħed jarrafna illi isma' Jaxwa qiegħed jara x'inhu jiġri fil-Knisja. Jaxwa meta għedna qed jimxi bejn is-seba' kandelabri fit-tagħlim ta' qabel, mhux sempliċement qed jippassiġġa ta' bħalna bl-alloġġ f'idejna biex naraw kemm il-pass qed nagħmlu, mhux dak l-iskop qed idur magħna qed jara kull wieħed u aħna minna x'qed nagħmlu, x'qed naħsbu, x'qed ngħidu, x'qed nagħmlu, kif qed ngħixu, x'inhu t-tajjeb tagħna x'inhu ħażin, għalhekk qed idur fostna. Vers 17, Rivelazzjoni għandna kapitlu 2 vers 17. Min għandu widnejn ħajisma'. Xi jgħid l-Ispiritu lill-Knejjes, nerġgħu narawha lill-Knejjes, nerġgħu narawha fil-plural, mela dan il-messaġġ mhux biss għall-Knisja ta' Pergamu,
imma anke għall-knejjes l-oħra biex joqogħdu attenti li t-tajjeb ta' Pergamum jadottawh. Imma dak li hu ħażin fil-Knisja ta' Pergamum huwa ħażin anke fil-Knisja tagħna, ejja ħallu warbuh. Ikompli vers 17. Lir-rebbieħ nagħtih mill-manna l-moħbija u nagħtih ukoll ċaka bajda b'isem ġdid milqux fuqha li ħadd ma jkun jafu ħlief min jirċivija. Nerġgħu naraw mela lill-rebbieħ nagħti qed jgħid Jexua il dak li kapaċi jinbidel, dak li kapaċi jerbaħ fuq il-dnub li qed jagħmel, jieqaf jagħmel dak id-dnub, il-dak li jindem, il-dak li verament jimxi wara Jexua il-Messija li bentalla l-ħaj. Dak huwa ir-rebbieħ, dak li jinbidel, dak li jieqaf jagħmel id-dnub, dak li verament jaraf minnu Jexua anke permessa dawn is-seba' epistoli għalhekk seba' għal-qdusija meta aħna naraw it-tajjeb ta' dawn il-knejjes is-seba' huma u nadottawh u nneħħu l-ħażin ta' dawn il-knejjes aħna nkunu qed ngħixu fi qdusija. U lil daw Jexua qed jgħid għalax qed jgħid nagħti il-manna moħbija. X'inhi il-manna moħbija? Fejn insibu l-manna moħbija? L-ewwel nett aħna nafu li manna hija l-ikel li ġej mis-sema. Mela nistgħu ngħidu li l-manna hija l-kelma ta' Alla. U aħna nafu anke fil-Testament l-Antik fejn Alla l-Missier jgħidilna illi lil min verament ifittxu, lil min verament ifittex wiċċu Alla jurjih anke sigriti tal-kelma tiegħu. L-affarijiet mistura tal-mulej huma għalih. Imma l-affarijiet li aħna supposti nkunu nafuhom, Alla jorjomna jekk verament infittxu l-wiċċu. Imma x'kienet dina l-manna moħbija? Il-manna moħbija kienet impoġġija fl-Arka tal-Patt. Fl-Arka tal-Patt aħna f'dika l-arka li kellu Mosè u li minn fuqha kien ikellmu Alla l-Missier, kien hemm il-kmandamenti, kien hemm il-manna u kien hemm il-bastun li radu aħna ta' Arun, illi kien mejjed da maqsok maqtuħ imma minnu ħarġu l-fjuri. U allura qed naraw x'inhu l-iskop illi fl-arka kien hemm din il-manna moħbija, din naqraw fuqha wkoll kif fl-ittra fil-ktieb li l-Apostlu kiteb lil-Lut, fl-ittra tal-Lut naqraw fuq din il-manna moħbija ġo din l-arka. Imma ġo din l-arka kif qed ngħidu ma kienx hemm il-manna biss, ma din l-arka kien hemm ukoll il-kmandamenti. Mela allura waqt qed naraw referenza għall-10 kmandamenti li huma l-kelma tal-Alla u hawnhekk hija l-problema ta' ħafna meta jiġu kontra ir-raba' kmandament pereżempju. Illa nix fuq daw ħanniġu ġudikati. U Alla ħajedilna 1000 darba kellimtkom ħafna drabi u ssejtkom fuq il-jum qaddis tas-sibt u ma qbajtux tisimgħu, ma ridtux tkunu tafu, ma ridtux tisimgħu, qbajtu tirrebellaw. Din hija l-kelma li hija moħbija. Dan huwa il-messaġġ moħbi, il-kelma tal-Alla moħbija li Alla juri lir-rebbieħ. Meta inti taqaf tagħmel id-dnub, inti tirrealizza l-10 kmandamenti x'inhuma l-10, mhux 9. Għaliex għax Jexua huwa dak l-10 kmandamenti ħaj. Ma jfassirx li għax Jexua żammu inti tista' ma żżommx is-sibt. Dak argument bażwi. Għax allura bl-istess argument tiegħek Jexua qatt ma maralu inti tista' tmur ma' kull mara li tara għax dak il-kmandament żammu Jexua għalik. Ma jreġix l-argument. Ma l-argument hu illi mal-manna kien hemm il-kmandamenti fl-arka. U dawk jarrafna l-mulej jitina l-arfin tagħhom tgħid li nafhom l-10 kmandamenti. Mhux li tkun tafhom l-amment, mhux li tkun taf li qegħdin fil-ktieb tal-Esodu kapitlu 20 li taraf is-sabiħ tagħhom, meta taraf is-sabiħ tagħhom trid iżżommhom kollha. Ejja ħankomplu. Importanti qed ngħidu li nkunu kapaċi li nimxu u nosservaw l-10 kmandamenti. U dan huwa l-messaġġ li Alla qed jgħidilna f'dan il-vers. Mhux li tosserva wieħed jew 9 ma trid tosservhom kollha. Jekk inti qed jekk mhux tosserva pereżempju r-raba' wieħed nistaqsik allura inti x'kelma tal-Alla
qed taqra, x'kelma tal-Alla qed timxi, x'kelma tal-Alla qiegħed tgħix. Ħankomplu. Fejn kien il-poplu tal-Alla meta ġie mitmuħ il-manna ħbib tiegħi? Il-poplu tal-Alla meta ġie mitmuħ il-manna kien fid-deżert. U permezz ta' din il-manna li setgħu jagħmlu vjaġġ ta' 40 sena sabiex fl-aħħar setgħu jaslu fl-art imweda li kalla dik l-art illi Alla wieħed. U profetikalment, aħna qegħdin għaddejjin bħalissa minn dak id-deżert ħbib tiegħi, jekk hawn xi ħadd jaħseb li wasal fl-art imweda dispiċċini ngħidlek għadak il-bogħod. Aħna f'din id-dinja għaddejjin minn dak id-deżert. U nistgħu naslu biss għall-art imweda permezz ta' dik il-manna li Alla qiegħed jagħtina. Aħna għandna bżonn din il-manna pura. U l-manna pura hija il-kelma tal-Alla. Kif qalilna Alla mhux kif qed idawwar għall-bniedem ħbib tiegħi, noqogħdu attenti. F'dan il-vjaġġ li għaddej minnu f'din il-ħajja, jekk m'għandekx il-kelma tal-Alla fik, m'intix ser tasal biex tgħaddi għall-art imweda għall-ħajja ta' dejjem fuq din id-dinja taħt sema ġdida u fuq art ġdida. Dak li qed jgħidilna x'huwa bħal-Knisja ta' Pergamu aħna qegħdin ngħixu f'nofs in-nazzjonijiet. Ma nistgħux noqogħdu nirrepetu kull darba l-istorja, aħna parti minn Iżrael inferxa fuq id-dinja kollha, aħna qed ngħixu man-nazzjonijiet. Bħal Pergamu n-nies il-Knisja Kristjani ta' Pergamu kienu jgħixu f'art pagana, aħna qegħdin nagħmlu fl-art tal-pagani. Għalaw minn qed imexxi politikalment, u x'vera jemmen balla, bil-liġijiet li qed nagħmlu. U dan jurina li aħna qed ngħixu f'art pagana, mhux hawn Malta bissa, fid-dinja kollha. Il-poplu tal-Alla bħal poplu Kristjan ta' ġewwa Pergamu qed jgħix f'dinja illi hija pagana u nistgħu naslu biss biex ngħaddu minn din il-ħajja għall-art imweda permezz tal-kelma qaddisa ta' Alla, dik il-manna. U mingħajr din il-kelma bħal din il-Knisja ma nistgħux inwasslu sal-aħħar il-fidi tagħna. Għax il-għaliex jekk jiġi xi ħadd joħroġ liġi illi il-ħadd kulli aħna niftakruha, l-Maltin kollha niftakruha għal qasminu tal-età tiegħi jew kbar minni, tiftakru meta ħadd ma kien jiftaħ. Għaliex għax il-ħadd jinżamm qaddis. Ħlif tal-pastizzi dak kien niftaħ, għax wara l-qudies kulħadd sejjer jixtri l-pastizzi. Imma, ngħidu terġa' tiġi din il-liġi. U min verament jemmen balla jgħid le skużi il-jum tas-sibt huwa qaddis, mhux il-jum tal-ħadd. U mbagħad ħad tibda l-persekuzzjoni kontrik. Imma jekk inti ma temminx li l-jum qaddis tas-sibt għadu qaddis illum, inti ħadd għal dak li jkunu qed jgħidu l-gvernijiet, il-gvern wieħed mondjali, globali li dalwaqt se naraw. U b'dan ma trid inti iċċedi u tibda tiffollowja dan għal-jum pagan flok jum qaddis. Imma meta tikun mill-manna li qed itina Kristu, aħna kapaċi ngħaddu għal-ħajja ta' dejjem meta nimxu magħha kollha. Ejja ħankomplu naqraw. Jedilna l-vers li konna qed naqraw u nagħtuh ukoll ċaka bajda. U din tfisser, ċaka bajda tfisser għaliex f'daw il-komunitajiet jew anke tribunali ta' Iżrael li kienu jimxu mal-kelma tal-Alla, kienet l-użanza li meta xi ħadd kien jagħmel xi ħaġa ħażina jidher quddiem it-tribunal. Skont il-kelma tal-Alla mhux it-tribunal ċivili ta' qed nitkellmu. U dak li kien jinstab ħati, il-ġurati kienu joħorġu ċaka sewda. Dik ċaka sewda tfisser illi dan huwa ħati. ċaka bajda kienet tfisser illi huwa mhuwiex ħati jew ħanejdlok iġġustifikat. Għax aħna dejjem ħatja, imma fi Kristu iġġustifikati. U dik li qed jgħidilna Kristu, jekk intom timxu mal-kelma tiegħi, jien intikom iċ-ċaka bajda, jiġifieri intom tiġu ħkielsa, ma tiġux kastigati fil-ġudizzju. Dak li qed jgħid hawnhekk. F'kelma waħda ġebla bajda f'dan il-vers tfisser il-ġustifikazzjoni li aħna għandna fi Kristu Jaxua il-Messija. U għalhekk itina din il-ġebla. U fjuqa din il-ġebla se jkun hemm ukoll isem ġdid minqux li ħadd ma jkun jafu ħlief min jirċeviha.
Interessanti li naraw li huwa milqux u mhux miktub. Għaliex? Għax jekk huwa miktub tista' tħassru. Jekk huwa milqux, qiegħed hemm għal dejjem. Ma tistax naħjih. U dan qed jgħidilna li l-ġustifikazzjoni fi Kristu għalina li nemmnu qiegħda hemm għal dejjem, mhux jgħaddu 4 ijiem u wara 4 ijiem tispiċċa u rridu nerġgħu noqogħdu nagħmlu xi ħaġa biex jerġa' jiġi Kristu jagħmar fina issa. Il-ġustifikazzjoni hija darba u qiegħda hemmhekk għal dejjem sakemm aħna neqpaw mixin mal-kelma Alla, sakemm aħna neqpaw niklu minn dik il-manna pura li ġejja mis-sema. Imma il-ġustifikati għal dejjem. Isem ġdid, illa għaliex isem ġdid milqux fuq din il-ġebla. Illa għaliex issa aħna il-moment li nirċievu l-ġustifikazzjoni tagħna mingħand f'isem Jexua l-Messija, aħna issa kreatura ġdida. U aħna nafu li l-isem huwa marbut mal-karattru tal-bniedem. Xi ħaġa interessanti li kultant tara bniedem tgħid imma dak x'ismu, ma jistax ikun jismu Tony, ma jistax ikun jismu Ċali, il-mod kif jaġixxi, imma msoħħu soqgħod nidħlu f'dawn l-affarijiet, imma l-isem huwa marbut mal-karattru u għaldaqstant issa li inti persuna ġdida, karattru differenti, il-mola jsir jagħtik isem ġdid. Il-messaġġ lil din il-Knisja huwa wieħed. Il-bidla, inbidel, indem, tiqpax timxu wara dak il-ħażin, għaliex għax dak li għandu x-xabla taqta' mill-ġiex naħat ġej biex jagħmel il-ġudizzju. U ejja ħalli ma naqgħux taħt il-ġudizzju ta' Alla. Ejja ħalli ngħaddu issa għall-Knisja l-oħra, il-Knisja ta' Tjatira. Knisja ta' Tjatira ser naraw diskrizzjoni oħra differenti tal-karattru jew nkella min hu Jexua il-Messija. Revelazzjoni 2 vers 18 jgħidilna kara. U lill-anġlu tal-Knisja li hemm f'Tjatira iktiblu hekk. Dan jgħidlek li bent Alla, dak li għandu għajnejh bħal ġamra nar u saqajh qishom metal ileq. Interessanti naraw din id-dikjerazzjoni li mela hekk qed naraw issa Jexua qed jagħti dikjerazzjoni li huwa liben Alla. Hawnhekk qed naraw id-divinità tiegħu ta' Jexua. Ma mhux hekk biss, hawnhekk qed naraw ukoll jekk Jexua huwa liben Alla, allura Jexua ser jiret dak li hu ta' Alla. Aħna nafu li l-urid jirtu dak li għandu il-missier. U dan hu li Jexua qed jgħidilna hawnhekk meta qed jgħid nisma' jiena u liben Alla. Ser jiret dak li hu Alla. U kif narawh dan? Narawh l-ewwel nett ma ninsewx li isem li Jexua għandu huwa Emanuel li jfisser Alla qiegħed magħna, Alla qiegħed fostna. Meta aħna għandna Jexua magħna, għandna lil Alla il-missier magħna. Għalhekk qedtilkom hawnhekk Jexua qed jgħidilna fuq id-divinità tiegħu l-importanti li ma niġħduha qatt. Dak li għandu għajnejh bħal ġamra nar. Deskrizzjoni interessanti ħafna ta' Jexua. Naraw li bil-ħarsa ta' għajnejh Jexua. Il-moment li jħares lejk, Jexua jaf minn int. Il-moment li għajnejh qegħdin fuqek Jexua qed jurik nisma' jaf kollox minn ġewwa u minn barra, fuq kull wieħed minna. Huwa mument naqa' tal-biża' meta Jexua jħares lejna f'għajnejna. Għaliex għax meta nħarsu lejh, meta naraw li Jexua jħares lejna, u nafu li jaf kollox fuqna, nafu kemm aħna maħmuġin, nafu kemm aħna ħżiena, nafu li għandna bżonn ninbidlu. Dak il-messaġġ dejjem kien f'kull knisja naraw dan, indem, għandna bżonn ninbidlu ħabib tiegħi. Meta nħarsu lejh, naraw x'għandna ħażin ġo fina, u Alla ħares ma nippruvawx ninbidlu. Ejja ħankomplu naqraw il-vers. Dak li għandu għajnejh bħal ġamra nar u rajna wkoll saqajh illi saqajh qishom metal ileq. Metal ileq hawnhekk qed jirreferi għal bronz. Il-bronz fi żmien meta nkitbu dawn l-epistoli kien jintuża biex isiru affarijiet dekorattivi biex jiżejnu bihom.
biex jżejnu bihom fid-djar, biex jiżżejnu bihom il-persuni, kienu jużaw affarijiet tal-bronz biex jisebbħu ħafna l-affarijiet tajjeb. U allura qed nifhmu li bil-ħarsa tiegħu Jaxua irid li nneħħu l-ħmiġ tagħna, iridna li nitnatfu u nsiru bħal bronz. Insiru bħal dik xi ħaġa sabiħa, dekorattiva, dik xi ħaġa li meta nilbsuha ser issebbaħna. Meta ngħixu l-kelma tagħha aħna insiru bħal bronz, xi ħaġa dekorattiva, xi ħaġa sabiħa f'għajnejn Alla. Jekk aħna verament xogħol Jaxua, bl-Ingliż tgħidu il-workmanship. Jekk aħna verament il-workmanship ta' Jaxua, allura il-ħarsa tiegħu hija biżżejjed sabiex ninbidlu u nimmanifestaw dak li hu tajjeb u dak li hu sabiħ. Inkella jekk inti m'intix tinbidel jekk inti taqbad tgħix fid-dnub, ix-xogħol ta' Jaxua mhux qed isir ġo fik. Mhux għax Jaxua mhux jagħmlu da, għax inti qed tirriġettaħ, inti ma tridx tinbidel, inti ma tridx tindem. Imma hawnhekk qed naraw diskrizzjoni ta' Jaxua li meta verament insiru nafu minnu, bil-fors irridu nbidlu. Jekk m'intix tipprova tinbidel ifisser li ma tafx minnu sidek Jaxua il-Messija Ġesu il-Kristu. Revelazzjoni 2:19. Jiena naf l-opri tiegħek, l-imħabba u l-fidi tiegħek, is-servizz u s-sabar tiegħek, naf kemm l-opri tiegħek tal-aħħar huma aħjar minn tal-bidu. U interessanti hawnhekk nerġgħu naraw li Jaxua jaf l-opri tagħna. Jaf x'qed nagħmlu, bħalma jaf x'qed nagħmlu ħażin, jaf x'qed nagħmlu tajjeb. U tat-tajjeb ħan niġu mogħtija legal, niġu premjati. Ma jfissirx nerġa' ngħid, ħanejda kull darba din biex ħadd ma jinterpretana ħażin, ma jfissirx li bl-opri tagħna nsalvaw. Imma l-opri jridu jkunu hemm. Tinbidel minn ħażin għat-tajjeb, biex tinbidel minn ħażin għat-tajjeb tibdel l-opri tiegħek. Dak li kont tagħmel ħażin issa tittamilhom tajba, inkella ma bdilt xejn. Ejja ħankomplu. Jaxua qed naraw li f'din il-Knisja jaf li hemm il-fidi fih, fil-Knisja ta' Tjatira hemm il-fidi fih. U għalhekk ix-xogħol li qed jagħmlu issa qed jgħidulhom isma' huwa aqwa minn dak li kienu jagħmlu qabel. Xi jfisser dan? Ifisser immaturità. Jekk inti x-xogħol tiegħek illum li taf il-Jaxua huwa ħafna aħjar mix-xogħol li kont tagħmel qabel, ifisser li inti kbirt fil-kelma tagħna, inti kbirt f'Jaxua l-Messija, inti immaturajt, qed timmatura. Permezz tal-kelma daw in-nies qed naraw li n-nies ta' Tjatira permezz tal-kelma immaturaw fil-fidi tagħhom fi Kristu, fit-twemmin tagħhom, fil-fidi tagħhom. Permezz tal-manna li kienu qed jieklu, permezz ta' dak li hemm miktub fil-kelma tagħna. U qed naraw kif anke f'din il-Knisja Jaxua beda billi jfaħħarha għat-tajjeb tagħha. Imma ma jaqafx hemm. Għalhekk Jaxua jarbinna minn ġewwa u minn barra, ejja ħanaraw issa x'qallhom. Vers 20. Vers 20 jaqrek, Rivelazzjoni kapitlu 2 vers 20. Iżda kontra tiegħek għandi li int lil Ġeżabel, il-mara li trida ta' profetessa, qiegħed tħallija tgħallem u tqarraq bil-qabbejja tiegħi billi tħajjarhom jaqgħu fiż-żina u jieklu ikel is-sagrifikat lill-idoli. Hawnhekk interessanti ħafna fejn jidħol l-istudju għaliex ħantikom lezzjoni żgħira tal-lingwa Ebrajka rigward l-isem ta' Ġeżabel. Il-kelma Ġeżabel nistgħu naqsmuha f'darbtejn. Zabel. U xi tfisser il-kelma Zabel? Sempliċi, l-istess bħalma tfisser fil-Malti, Zibel. Il-kelma Ebrajka Zabel bil-Malti hija il-kelma Zibel. Zabel ifisser illi dak kollu li huwa ħażin. Ġej mill-ħażin, ġej mill-qerq. Ġeżabel tfisser bħal żibel, dak li tfisser il-kelma Ġeżabel bħal żibel.
ġa bħal Użabel Zibel. Tajjeb, nafu li Ġesabel fil-Bibja tirrappreżenta dak kollu li ħażin, dak kollu li Alla jirriġetta. Għalhekk huwa Zibel, Alla ma jaċċettax Zibel, ma jaċċettax ħmieġ. U x'qed naraw jiġri f'din il-kongregazzjoni? Qed naraw din il-kongregazzjoni ta' Tjatira tħalli Zibel jidħol ġo nofsa fil-komunità tagħha. Il-fattu li għax Ġesabel kienet tgħid li profetessa bħalma qrajna kif dan il-vers ma jfissirx li kienet. Għalaw x'jgħid il-vers? Iżda kontra tiegħek għandi li inti lil Ġesabel il-mara li trida ta' profetessa ma jfissirx li, ma jfissirx li kull min jiġi jippriedka, ma jfissirx li kull min jiġi jagħti profesija fil-komunità, fil-knisja tiegħek huwa profeta tal-Alla. Jiena naf minn ġiegħat il-profezija u Malta bil-kju isu qed ibieħhom. Ma jfissirx li kull min jgħid li jiena profeta huwa profeta. U dik hija l-lezzjoni minn dan il-vers. Mhux kull profeta ġej minn Alla. U rridu nkunu kapaċi niddixxernu dak li qed jiġi mgħallem minn qed jgħallem fil-Knisja. Dak it-tagħlim ġej minn Alla. It-tagħlim li m'għandix inżommu s-sitt qaddis ġej minn Alla. It-tagħlim li llum tista' tiekol kollox ġej minn Alla. It-tagħlim li llum ma m'għandniex għalfejn niċċelebraw il-seba' festi ta' Alla li għalilna tridu tiċċelebrawhom ġenerazzjoni wara ġenerazzjoni għal dejjem. Ġej minn Alla. Dawn huma l-profeti falozz. Nies illi komunitajiet sħaħ jimxu warahom. Qas biss jindunaw, qas biss jifqu l-Bibja biex jaraw il-kelma tal-Alla x'qed tgħid. U x'qed jiġri? Qed jiffollowjaw il-Ġesabel. Qed jirraġunaw, qed jiffollowjaw, qed jagħmlu tagħlim bħal Zibel. Ġesabel bħal Zibel. Vers 21. Jien tajta żmien biex tindem, iżda ma rriditx terġa' lura miż-żina tagħha. Hawnhekk qed naraw il-grazzja tal-Alla ħares ma kienx il-grazzja tal-Alla illi tina ċans nindmu il għaliex li asħaqna din il-grazzja, asħaqna din indiema, aħna li din il-maħfra, skużawni, asħaqna din il-maħfra bil-nubiet kollha li għamilna, dak kollu li l-bnedem jagħmel, Alla għandu kull dritt jaqirdu u jerġa' jibda mill-ġdid bħalma kien għamel fi żmien Noè. Imma jippermezz tal-grazzja tal-Alla li qed jagħtina dan iċ-ċans, sabiex narfu li aħna ħżiena, narfu li rridu nbidlu u nindmu. Bħalma qed jagħti ċans, qed jgħidu lil daw in-nies ta' din il-Knisja Tjatira biex jindmu qed jituħu ukoll lilna. Ma ninsewx illi aħna maħniex salvati bl-emil tagħna. Imma meta l-bniedem jiġba jindem, meta l-bniedem jeqpa jindem u xorta m'għandux sodisfazzjon, jekk verament iħoss illi dak id-dnub mhux jitieħ is-sodisfazzjon u mbagħad jaf. Jaf li ma qed jasal imkien dak li qed jagħmel bil-ħażin li qed jagħmel mhu qed jasal imkien. U hawnhekk meta jiddeċiedi li jieqaf huwa dak il-ħin il-bniedem jirċievi l-grazzja tas-salvazzjoni, meta inti tiddeċiedi li tieqaf tagħmel dak id-dnub. U nerġa' ngħid bħalma qedtilkom fil-programm ta' qabel, mhux li tinżel tikpita. Għax l-għallim li qed ikellmek kien kapaċi dak li qallek imislek qalbek. Huwa tajjeb tara l-Ispiritu Santu jmislek qalbek, anzi huwa importanti. Għalhekk ħafna jekk ma tindunaw l-iżbaljaw għax l-Ispiritu Santu jmisslhom qalbhom, ma m'għandux nifqu hemm. Meta nbidlu u mbagħad huwa il-mument meta aħna nirċievu l-grazzja tas-salvazzjoni. Għaliex? Għax inkunu qegħdin verament nindmu u naċċettaw li nimxu wara Jexua. Sakemm inti li tikbi, jiddispjaċik minn dak li għamilt, tikbi u terġa' tmur tagħmel l-istess dnub, inti mhux vera qed tażel li timxi wara Jexua. Il-mument li tieqaf tagħmel id-dnub, tibda mixi wara Jexua,
u għalhekk tirċievi s-salvazzjoni tiegħek. Vers 22. Ara, lila se nixħeta marida ġo sodda u l-dak li waqgħu fiż-żina magħha nibgħat fuqhom taħbit kbir jekk ma jerġgħux lura mill-lemejjel tagħhom. Mela qed naraw illi fuq din il-Knisja, anzi fil-belt ta' Tjatira, Alla qed jgħid isma' minħabba kastig kbir minħabba l-ħażen tagħhom, dawk li qed imorru magħhom, dawk li qed jagħmlu forsi anke mhux kollox imma parti mill-ħażen tagħha għas-sodisfazzjon tagħhom, fornikazzjoni f'kelma waħda, idolatrija, dawk ukoll ser jaqlaw il-kastig li sa taqlaq il-belt ta' Tjatira. Huma dawk li jibqgħu fidili fil-Knisja ta' Tjatira illi ma jirċevux minn dan il-kastig. Allora qed naraw ukoll taħbit kbir u qed naraw kif f'dan il-ktieb dak li d-dinja tittgħaddi minnu minħabba id-dnub ta' l-idolatrija, it-taħbit il-kbir. Qed nistennew tribolazzjoni kbira ġejja fuq id-dinja tittgħaddi minn tribolazzjoni kbira għaliex għax qed tgħix ħażin. U nafu anke mill-ktieb ta' Daniel ma tinsewx li meta qed jikteb daw litri Ġwanni kull vers huwa relatat ma' xi skrittura fit-Testament l-Antik. Fil-fatt dan it-tagħlim li qed nellemaw huwa differenti minn dak li għallimt jiena fil-Komunità Malta Messjanika. Għax fil-Komunità Malta Messjanika fit-tagħlim tiegħi bdejt norihom kull vers minn fejn Ġwanni qed iġibu. Hawnhekk qed nagħmlu tagħlim naqra iktar differenti. Imma ftakru li f'kull vers li kiteb Ġwanni f'dan il-ktieb 22 kapitlu kollha referenza lew fit-Testament l-Antik. Dan huwa waħed minnhom. Daniel jitkellem fuq l-aħħar 7 snin, jiġifieri l-aħħar żminijiet tad-dinja, fejn ser ikun hemm l-aħħar 3 snin u nofs ta' tribolazzjoni kbira. U xi wieħed jgħidilna hawnhekk li jekk aħna nażlu d-dnub, allura aħna maħniex veru kredenti. U allura nkunu bħal komplement tad-dinja. U jekk mhux ser nifqgħu nindmu, se nirċievu mill-kastig li Alla ser jibgħat fuq din id-dinja. U għalhekk huwa importanti li nsaħħu l-fidi tagħna, għalhekk huwa importanti li nimxu wara il-kelma sħiħa ta' Alla il-Missier. Vers 23. U lill-ulida noqtolhomla ħalli jkunu jafu l-knejjes kollha li jien u dak li jifni il-ġewwieni u l-qalb u li jagħti lil kull wieħed minnhom skont ma ħaqqu għall-opri tiegħu. Nerġa' ngħid, l-opri ma tridhomx is-salvazzjoni, imma skont l-opri tagħna Alla ħajtina dak li ħaqna. Ejja ngħidu x'qed ngħidu. Ejja nibdew minn hemm. Dak li jifli il-ġewwieni u l-qalb. Jiġifieri dak li jifli mhux biss x'għandna f'qalbna x'għandna f'qalbna huwa dak li għandna f'moħħna, imma anke l-ġewwieni, is-subconscious. Jaxuha anke jaf dak li aħna naħbu ġo moħħna. Aħna naħbu ċertu affarijiet ġo moħħna biex in-nies ma jkunux jafuhom. Imma Jaxuha jafu. Jekk inti qed taħseb xi ħaġa ħażina f'moħħok, anke jekk għadek ma miltix, Jaxuha jaf li għadha f'moħħok, anke jekk metta lil ħadd żammejta fis-subconscious tiegħek dak li qed jgħidilna dal-vers. Jien nafkom minn ġewwa u minn barra. Naf kull ħaġa li tagħmlu tajba jew ħażina. Ifisser allura li l-investigazzjoni tal-ġudizzju fil-ġudizzju ħaniġu investigati sal-liċken dettal, ħbib tiegħi. Sal-liċken dettal. Kollox ħajpoġġilna qudiemna Jaxuha. U għalhekk importanti li nimxu miegħu tajjeb. Il-vers jgħidilna lill-ulida noqtolhomla. U dan jfisser li wara kull ħsieb, wara kull emil, wara kull ħaġa li ħatiġi investigata bir-reqqa minn Jaxuha il-Messija, dawk li ħajnsabu fil-ħażin ser jgħaddu għal mewta ta' dejjem. Dak li qed jgħidilna. Dawk li ħajnsabu f'dana l-investigazzjoni daqshekk dettaljata sa x'kien dettall, dawk li se jinsabu ħatja, mhumiex se jgħaddu għal ħajja ta' dejjem. Ħajgħaddu għat-tieni mewta. Ħajintefgħu fl-ixmara tan-nar li taqbad għal dejjem. U qed naraw li meta ser nidru quddiem Alla ħbib tiegħi, dawk li ma jridux jafu b'Alla,
dawk li rriġettaw il-bxara tajba, dawk li ma jridux jafu bil-Vanġelu, dawk li jirrifjutaw li jindmu, jafu li qed jagħmlu ħażin ma xorta jibqgħu jagħmlu ħażin. Dawk li jixħtu x-xogħol ta' Alla f'ħajjithom, dawk li ma jridux jafu dak li Alla qed jipprova jagħmel f'ħajjithom. Dakinhar tal-ġudizzju, dakinhar dak il-mument li jiġu mitfuha fl-ixmara tan-nar, se jirrealizzaw li f'ħajjithom kienu irrebellaw kontra Alla. U ħajkun mument ikraħ, għax ħajkun one second too late. Ma tistax issa tindem, issa tard wisq. U għalhekk huwa importanti nerġa' ngħid illi nimxu mal-kelma ta' Alla sħiħa li niklu il-manna pura skont kif qed itihilna Alla l-Missier. Vers 24. U lilkom l-oħrajn li tinsabu f'Tjatira, intom li ma għattux għal dan it-talim u li ma rittux tafu bit-talim moħbi fil-fond tax-xitan, kif sejħulhom huma, lilkom ngħidilkom li fuqkom minix ser nixħed pis ieħor. Mela x'qed naraw? Qed naraw Alla qed jgħidilna permezz ta' huwa intom li ma għattux għal dan it-talim li ma rittux tafu bit-talim moħbi fil-fond tax-xitan. U dan ifisser li ser ikun hemm min jitkaxkar ma' dan it-talim ta' Ġeżabel. Issa t-talim ta' Ġeżabel ħabib tiegħi huwa kbir. L-ewwel nett ifisser għerq. U l-għerq jista' jsir b'ħafna modi. Pereżempju, aħna nitkellmu fuq l-idolatrija. Huwa għerq. Jekk inti qed tadura l-tforod għax ġejt imqarraq, inti mqarraq huwa għerq. Iż-żina, jekk inti qed tgħix fiż-żina għax inti mqarraq għax ma tafx li Alla ma jridikx tgħix fiż-żina. Imma inti mqarraq u tibqa' tgħix fiż-żina. Imma mhumiex biss l-affarijiet ta' Ġeżabel ħabib tiegħi ta'. It-talim qarrieq ta' Ġeżabel huwa wkoll għal dawk illi jgħidu li m'għandniex taħt il-liġi, m'għandniex għalfejn nżommu s-sibt qaddis, dak huwa talim ta' Ġeżabel, talim bħal żibel. Dawk li jgħidu li llum nistgħu niklu kollox, dak huwa talim bħal żibel ta' Ġeżabel. Dawk li jiċċelebraw il-festi pagani tad-dinja u ma jiċċelebrawx is-seba' festi tal-Mulej. Dak huwa imqarqa il-għaliex huwa talim bħal żibel, talim ta' Ġeżabel. Ejja noqogħdu attenti ħbib tiegħi. Se jkun hemm ħafna li huma imkaxkra mat-talim ta' Ġeżabel. Ħafna. Imma x'inhu t-talim moħbi tax-xitan li rrefera għalih hawnhekk Ġwanni? Dawk li jridu jibqgħu jgħixu b'mod li jagħmlu dak li jridu huma, li ma jridux jindmu, dawk li ma jridux jindmu, dawk li jitimgħu il-moħħhom u l-ġisimhom għal dak li huwa kontra Alla. Dan huwa it-talim moħbi tax-xitan illi inti tibqa' tagħmel affarijiet illi jissodisfaw lilek, jissodisfazzjaw il-ġisem tiegħek. U meta qed ngħid il-ġisem tiegħek nerġa' ngħid mhux biss żina. Għax ħafna jaħsbu li qed nitkellmu biss fuq iż-żina sesswali, mhux fuqek biss qed jitkellem. Illa għaliex nafuh dan, għax il-passaġġ mhux qed jitkellem biss fuq is-sess, titkellem fuq idolatrija, talim qarrieq, talim falz. Fuq dawk li ma jridux jgħixu il-verità. U jedinna għal dawk li ser jibqgħu sodi fil-verità, u l-mistoqsija tiġi waħedha, x'inhi l-verità? Il-verità hawnhekk mhux qed jitkellem fuq il-liġijiet tad-dinja, dak ktieb ma jitkellimx fuq il-liġijiet tad-dinja, dak jitkellem fuq il-liġi tal-Alla. Il-liġi tal-Alla hija l-verità. Nerġa' ngħid dawk li jżommu s-sibt jiċċelebraw il-festi, dawk li ma jeklux laħam li mhuwiex ikel. Huwa parti mill-verità ta' Alla, mhux kollha hija parti. Imma jekk m'intix iżżomm dik il-parti, għal xi qed iżżomm il-kumplament. Għal dawk li jaċċettaw lil Jaxua, Alla mhux se jtihom aktar peace, mhux se jtihom aktar toqol. Ġifieri, se jasal żmien illi jgħaddu u jkunu liberi, jkunu ħielsa għal ħajja ta' dejjem. Kif nafuh dan? Minn vers 25.
25 vers 25 qegħdin nekkara biss stabru b'dak li ġa għandkom sa ma niġi jien. Mela bħalma rajna anke qabel l-importanti li jiġri x'jiġri niqpaw sodi fidili lejh sal-aħħar qed jgħidilna stabru. Jiġifieri mhux issa mhux ħanitfa' toqgħol fuqkom, għalissa stabru bil-peace li għandkom, għalissa stabru bit-tol, stabru mill-persekuzzjoni, mill-martirju li tridu tgħaddu, sakemm nerġa' niġi jien. B'dak li għandna qed jgħidilna stabru b'dak li għandkom, aħna x'għandna? Il-fidi fih, it-tama li hu reġa' ġej bħala r-re tar-rejiet biex joħodna minn din id-dinja u jpoġġina fis-sartna tal-ħajja ta' dejjem. Vers 26. Imbagħad li rebbieħ il dak li ħares sal-aħħar l-opri tiegħi nagħtih seta' fuq il-ġnus. U qed nerġgħu narawha. Alla qiegħed iħares rejna, qiegħed jiflina, qiegħed jara x'inhu t-tepu l-ħażin tagħna, qed jara sa fejn jista' jafdana, x'tip ta' livell ta' responsabilità jista' jtina meta ma Jaxua nkunu qed ngħixu fl-era tal-millennium. Il-kelma tgħid li aħna rebbieħa u renjanti ma' Kristu, ħanirrenjaw, ħammexxu. Imma skont il-fidi tiegħek se tkun il-pożizzjoni tiegħek f'din it-tmexxija. Vers 27. Biex imexxu b'xettru tal-ħadid bħal min farrak il-bwieq tal-fuħħar l-istess kif jien ukoll ħadd is-seta mingħand missieri. Mela Jaxua qed jgħid isma' bħalma jien ħadd is-seta biex immexxi mingħand missieri di ħanaddiha il dawk li huma fidili sal-aħħar, il dawk li jemmnu fija, il dawk li huma tiegħi. Jien se ngħaddilhom din it-tmexxija. Meta ħadd din it-tmexxija? Fl-1000 sena ta' millennium ta' paċi li ħajkunu fuq l-art. Ħafna ħajkunu awtorizzati, ħafna ħajkunlhom pożizzjoni li ma Jaxua jmexxu. U ħankunu immexxu skont il-livell ta' dak li qed nagħmlu issa. Alla qed titik xi ħaġa issa u inti m'intix tagħmilha ma jistax jafdak b'responsabilità fil-millennium. Bħal fuħħar ara bħal qed jgħidilna biex imexxuhom b'xettru, mhux huwa ħajmexxi għalkemm hu jkun qed imexxi ma qed jitkellem għal dawk li għandu miegħu biex imexxuhom b'xettru tal-ħadid bħal min ifarrak il-bwieqi tal-fuħħar. Meta l-fuħħar jagħmel xi ħaġa li ma toġbux, x'jagħmel? Ikissirha f'miljun biċċa. U għalhekk ħajkollhom dan ix-xettru tal-ħadid biex jekk hemm xi ħaġa ħażina fis-saltna f'dak il-millennium ikissruha. Din hija li s-seta li Jaxua ser jagħti lil min jemmen. Se jkun hemm dawk li diġà jkunu għamu mill-mewt. U ħajkunu qed imexxu ma' Jaxua. Imma ħajkun hemm ukoll dawk li ħajjitwieldu f'din l-era tal-millennium. U dawk li ħajtwieldu fil-millennium se jkollhom iċ-ċans jażlu jekk jimxu wara Jaxua jew le. U l-kelma tgħidilna li ħafna mhux se jażlu, ħafna ħajħduha kontra Jaxua, u mbagħad jinħalli x-xitan u flimkien ma' daw in-nies jiġi biex jattakka Ġerusalemm. U xogħolna dak li ħankunu għaftat jibda l-awtorità huwa li dawk li ma jridux jimxu wara Jaxua inkeċċuhom ma nħalluhomx, nippruvaw nżommhom, nippruvaw wafquhom, jekk ma jridux għandna x-xettru li bih inkissru bħalma l-fuħħar ikisser il-baqar tiegħu li jkun ħażin. Vers 28. U nagħtih ukoll il-kewba ta' filgħodu. Interessanti li għaliex il-kewba ta' filgħodu x'tagħti? Il-kewba ta' filgħodu tagħti direzzjoni. Nafu ħafna anke meta naqraw l-istorja ta' meta twieled Jaxua nafu li Slaten maġi follow il-kewba biex setgħu jaslu fejn kien hemm Jaxua. Għaliex għax din il-kewba ta' filgħodu tagħti direzzjoni, għamla x'qed jgħidilna Jaxua. Għal dawk li jibqgħu jimxu miegħi, għal dawk li jibqgħu fidili, jien ħantihom direzzjoni permezz tal-kelma tiegħi. Permezz tal-istess kelma li fil-millennium toħroġ minn Zion, mhux se toħroġ minn Vatikan minn Ruma, mhux se toħroġ minn ġo xi knisja f'Texas l-Amerika, imma minn Zion. Din il-kelma, din l-istess kelma. Fuq din irridu nimxu ħbib tiegħi. Ngħaddu għall-aħħar vers
kapitlu 2 ta' Revelazzjoni vers 29 min għandu idnej ħajjisma' x'qed jgħid l-Ispirtu lill-Knejjes. L-istess messaġġ nerġa' ngħid it-tajjeb ta' kull knisja ejja naraw x'inhu u nadottaw f'ħajjitna naraw x'inhu l-ħażin ta' kull knisja li Jexu qed iċanfar u ħalli inneħħuha minn ħajjitna biex bekk verament inkunu popli mixjin wara ir-Re tar-Rejiet, il-mexxej tagħna Sidna Jexua il-Mexxija, il-Messija u nkunu nistgħu ngħaddu miegħu għal ħajja ta' dejjem. Allura ma baqalix ngħidilkom ħbib tiegħi nieqafaw f'isem sħabi ta' Malta Messjanika. Insellmilkom u bħal dejjem qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem u qogħdu biss fuq dak li hemm miktub. Insellmilkom.